Il-Prim Ministru Robert Abela ta' isserħan il-moħħ li pajjiżna se jibqa' jkollu l-linja tal-ajru nazzjonali. Dan qalu waqt li kien qed iwieġeb domandi dwar diversi temi waqt sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-ftuħ tal-Konferenza Ġenerali bit-tema Insaħħu Malta tagħna. Dr. Abela ħabbar li fis-sigħat li ġejjin se jitħabbru dettalji dwar ir-riforma tal-Air Malta fir-realtajiet tal-lum. Kien hemm tant riformi, ebda waħda minnhom ma ħadmet dik hija r-realtà. Il-viżjoni tiegħi hija dik li kellu l-Perit minn 50 sena ilu. Illi jkollna linja nazzjonali tal-ajru li tkun waħda sostenibbli u li taqdi l-ħtiġijiet tal-gżira tagħna. U dak huwa l-prinċipju illi bdejna fid-diskussjonijiet bih mal-Kummissjoni Ewropea, diskussjonijiet immexxija mill-Ministru Clyde Caruana, u dak huwa l-prinċipju ewlieni illi ġie preservat. Dr. Abela nnotaw wkoll numru ta' prinċipji li mexxew dawn in-negozjati mal-Kummissjoni Ewropea u li waslu għar-riforma li se titħabbar. L-ewwel nett il-preservazzjoni tal-linja nazzjonali tal-ajru, jiġifieri pajjiżna kellu, għandu u se jibqa' jkollu linja nazzjonali tal-ajru. Li tranzizzjoni l-perjodu ta' tranzizzjoni se jkun wieħed seamless, jiġifieri mingħajr sulluzzu, jiġifieri għal passiġġier u għal min juża l-Air Malta se tkun waħda bla sulluzzu, is-servizz kienet jingħata se jibqa' jingħata u fil-kuntest ta' ħtiġijiet soċjali. Il-Prim Ministru stqar li l-linja tal-ajru nazzjonali għandha responsabiltajiet differenti minn tal-linji tal-ajru oħra bħal dawk low cost għaliex trid tibqa' taqdi l-ħtiġijiet tal-pajjiż, inkluż dawk soċjali u ekonomiċi. Dan fil-waqt li enfasizza il-punt li l-linja tal-ajru nazzjonali tkun waħda ekonomikament sostenibbli. Aħna ma jistax ikollna linja nazzjonali tal-ajru li biex tgħix perjodikament kultant snin jew kull sena teħtieġ injezzjonijiet fiskali mill-gvern. U għalhekk irridu mmorru lejn dan il-mudell li nemmen li jista' jwassal ukoll lejn profitabilità, nifhem ukoll ir-realtajiet Air Malta li tittaqdi l-ħtiġijiet soċjali ta' pajjiż. Dr. Abela fakkar fis-servizz li tagħti l-Air Malta fost oħrajn tul il-pandemija fejn irrepatriat xiren ta' persuni u waslet numru ta' pazjenti barra minn xtutna li kellhom bżonn il-kura. Il-Prim Ministru ma naqax milli jikkontrasta l-viżjoni ċara li għandu l-Gvern għall-linja tal-ajru nazzjonali ma dak li għamlu diversi amministrazzjonijiet nazzjonalisti b'mod kontinwu. Però nafu x'kien jgħid il-Partit Nazzjonalista fis-sebgħinijiet, kien jgħidilna ħloqtu la safar ta' ċomp. U jkolli ngħid illi kull meta kienu fil-gvern nagħmlu minn kollox biex vera iġibuhom ma' safar ta' ċomp l-ajruplani tal-Air Malta u l-operat tal-kumpanija aktar għal ftehimiet kollettivi atroċi li ffirmaw tul is-snin li bihom qabbew lill-kumpanija piżijiet li ma kienx jixirqilha li ma ġabux l-operat tagħha vijabbli. Dak huma d-deċiżjonijiet li ħal Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Dr. Abela fakkar kif l-għażliet strateġiċi li ħadu gvernijiet nazzjonalisti fejn jidħol xiri ta' ajruplani li ma kinux adattati għall kumpanija. Il-Prim Ministru temm jgħid kif din ir-riforma kuraġġuża mistennija li tkun strumentali għall-linja nazzjonali tal-ajru. Din riforma li ħadd nemmen għamela sew din id-darba nemmen li nista' jkollna riforma li hija waħda sostenibbli li tkun waħda fit-tul u hemmhekk fejn verament nibqa' nisħaq fuq dan il-prinċipju li nibqgħu naħdmu bis-saħħa biex insaħħu lil Malta tagħna.